Bonġu l-aħwa. Qed nagħmel dan il-video għax qed inħoss li hemm bżonn niċċara xi affarijiet magħkom għax qed jiġu ħafna jistaqsuni imma kif inti mod ieħor kont l-oppost x'jiġifieri issa daqqa waħda u qed inħawwad in-nies. Vera, illum il-ġurnata jiena permezz ta' Ġesu Kristu bniedem mibdul. Radikalment mibdul. U xi nies jitħawdu. Hemm min kważi mhux kważi naħseb qed jaħsbuni miġnun. Però nista' nassigurakom milli m'iniex. U l-inbdilt tal-aħjar. Ma morċar. Għalla qasinet inħossni u nispera li dawk li huma dwar jħossuhom l-istess. Nħossuhom li jiena persuna għalihom li jistgħu jduru jiftħu qalbhom u kif nista' min-naħa tiegħi permezz ta' Ġesu Kristu jinnajn ħanajkom. Issa ejja ħammorru għall-purpose ta' dan il-video. Ħanidilkom l-istorja tiegħi. Il-testimonjanza tiegħi ta' kif jiena irċevejt il-Ġesu u sirt nħobbu hija mħabba intima. F'dan il-video ħanagħmilha ruħi, ħanejt affarijiet li ma nħuġ gost ngħidhom, però naħseb li hemm bżonn jintqalu. Jiena minn dejjem kont daqsxejn spiritwalment attiv. Kont daqsxejn ta' tifel. Kont inħoss li l-spiritual kien hemm qasna kif ħabbad nispjega, ma kont inħoss naqra iktar intuned. Nkellma forsi, ma nafx. Dejjem kont inħobb il-Alla, kont nfittxu nipprova, għalkemm ummi kienet tibatni l-quddies biex imur ta' bil-fors ma kontx ikun irrid immur, imma meta kont inkun inħossni waħdi dak id-daqsxejn ta' tifel kien jikbi u kien jitlob biex jgħinu. Ma minflok tajt kas lilu, kont dort lejl għadu. L-internet, nfittxu, misinformation, sa provajt nagħmel il-marka tal-bima fuq idi. Għal-grazzja tal-la ma rnexxilix. Kont nagħmlu bil-kumpass u bil-linka sewda. Kienet qabdetni jommi u waġġajta. Waġġajta sew. U dispjaċini. Però kont nfittex fuq l-għadu wkoll. Kont nfittex fuq l-għadu għax kont nemmen f'Ġesu. Għax ma kontx nemmen, għax kont nemmen ħafna anzi. U kont nitlob kont nħoss li ma kienx jismani. Kien rada kont rieħ. Anyways. Għalkemm kont nfittex fuqhom qatt ma bil-ċipat jew hekk miegħu jew qatt ma tlabtu xejn. U żmien għadda u dħalt fl-armi u fl-armi kont intqajt ma' wieħed u kien tagħni l-ewwel Bibbja. Da qed insemmu way back 2009. 9 xi ħaġa kienet. U din il-Bibbja minn dejjem baqa' f'moħħi. Nkun insomma tkellimna fejn Trinità, li mnix Trinità, li inti tgħid trott is-salib għax bħal speċi il-missil li b'na Spiritu Santu ma' ħaġa waħda u kien tagħni il-Bibbja. Għalkemm dejjem mużżejta sammejta qatt ma tat kasha qatt ma qrajt il-kelma. Anyways, żmien għadda, ċertu affarijiet li ntqalu minn dak il-persuna baqgħu f'moħħi u meta kont wasalt tar-reklax tal-pulizija kulħadd mar biex jieħu ġurament fuq is-salib u jiena ħadtu b'dikjarazzjoni fuq il-Bibbja. Jiġifieri swiet għal xi ħaġa. Imbagħad reġa' għadda żmien u kien ħajkolli t-tifla. Imma t-tifla ħanagħmel
tpenġija. Meta nagħmel tpenġija, ħalli għan tkun isa tat-tifla, tu tirrappreżenta li għax fil-pulizija, il-patron tal-pulizija huwa l-Arkanġlu Mikiel, u ktibt ukoll biċċa inspirata minn Psalm 23 vers 4. U stampajta fuq dari. Jiġifieri l-fidi twemmin minn dejjem kien hemmhekk illi hemm Ġesu, jeżisti Ġesu. Issa kienx tajjeb, kienx ħażin. Beda jgħaddi żmien u dejjem bdejt infittex iktar spiritwalment nikber. Nistudja reliġjonijiet li huma Eastern religions. Bdejt nipprova nfittex u sa wasalt f'paganizmu. Paganizmu, sħarija, maġija. Kont imwassal in-nies għax-xorti, oras, dawn l-affarijiet. Ma tal-oras jisajħa minn dejjem kienet xi ħaġa li taf kif persuna kont tara kuluri, imma kont nara ma kontx naf x'inhu, ma għalkemm mbagħad tibda tistudja tibda tifhem. U kont nimmedita u spiritwalment kbirt. Però ma kbirtx f'isem Ġesu Kristu l-aħwa. Ma nafx fiex kbirt, però kbirt. Kont nagħmel dak kollu. Insomma, reġa' għadda żmien, ġraw ħafna affarijiet u intqajt ma' kollega antika tiegħi. Konna naħdmu flimkien, iddeċidejna li wara ħafna snin immorru għall-kafe. U jisna nġbidna lejn xulxin. Diħat li tmur il-fellowship u hekk u nettirettilha isma' nettirilna ma' dak l-affarijiet, tilha għandi l-artal u hekk u hekk u hekk. Dibat li hekk. Is-summat. Le naħseb m'iniex ngħid il-verità. Naħseb li diet tilha wara, mhux ċert, ma tagħmilx differenza naħseb il-verità. Insomma, t-tajli fuq il-fellowship u t-tala rejt t-tala mux problema, t-tala jena t-tala niġi, npoġġi jem bil-qeda nisma t-tala u daqsek. Għatli għaraj dik, daqsek, dik għat il-respons. Għarajt, għajja. Anyways, mort għal-barbecue, għattar għal-mort il-fellowship, mort għal-barbecue u nara l-pastor għordin ġabman xej. U kif rajtu il-pastor għed, għaj ma zaqqi. Propjament nitkellma ma kienx zaqqi kienet oħra, ma għatni naħseb ta' vulgarita. Insomma, staqsina, għalli inti fiex temmen, għalli ħafna affarijiet fil-maġija, għalli maġija, għalli ġifri, għalli triks ta' tfal, għatlu fl-intenzjoni. Kek inti triċa ħaġa, titlob għalija u toħda. Mik l-ħajtijieli, ma konx naf il-Ġesu, ma nafx. Insomma, biex ma ntawwalx dana għabbat jitlob fuq jena biex ma naqax ċajt, imbat ħattidi u kol fuq u baxxajt rasi u ħallejtu jitlob. Anyways, erġajt mort u l-għada mort għas-servis. Għajna għamert l-istess kif għattela. Insomma, bil-qeda titlob, mux bil-qeda, bil-bif insomma kienet tkanta u titlob u tħin l-alla. Għajna bil-qeda għammek. Nga komplew, tela manxew, għabat jipritka. Tinsawx laħwa jena spiritualment kont intjum, okay? Ġifiri xorta bqajt attiv. U bada jipritka insomma u fil-let nħares l-sferek u fil-li u l-lejt rasi. U nara l-pastor bidilka, bidilora, dad-dil, mit-trasparenti għall-abjad. Għadni naraħsal l-ġurnata. Ek, għadni naraħsal l-ġurnata. Dak ħin nifxiet nħares laqas naf, il-mobile ma nafx fejn mar. U batt il-mobile bdejt infittex.
u kienet tfisser spiritually divine. Boom. Bdejt nħossni indub minn ġewwa. L-aħwa emnuni dak il-ħin moħħi tkisser. Qalbi waqfet. U minn hemm law bdejt insomma nfittex, bdejt naqra nistudja, bdejt nkun attiv. Daw jgħiduli biex immur għat-talb, biex noħroġ immur quddiem u għat-talb imma ma rridx kont qed nibża. Bdejt nibża għax bżajt li ħan nimmanifesta xi xi jagħti xi spiriti. Ma rridx imma. Bdejt ma bdejx inħossni lest. Imma ħallejt fidej Ġesu, ħallejt fidej Alla u mort. Talbu fuqi, ħassejt il-qawwa, il-preżenza ta' Ġesu, u rġajt mort l-wara f'posti. Mort id-dar, noqbad narmel affarijiet. Batt il-karti ta' xorti, u għadħanna raħa ġitni l-kursita. Kif naqbad il-karti ta' xorti u niftħu l-laħwa, tajntilkom din hija l-verità. U niftaħ. Ħares lej dilit. Toħroġ il-karta tax-xita. Karta li qatt ma ħarġet qabel laqqas biss kont naf li teżisti l-aħwa. Rġajt inxift. Għalat. Meħħejt kollox. L-imħabba tiegħi li ġisu tikber. Ġew xi nies jaħdmu għandi u kellimtom fuq Ġesu. Darba qom mistaġbin. Għax l-istess għax jafuni moti ieħor. Jafuni l-kontlarju ta' dak li qed ngħid. Kif telqu l-għada qed innavika d-dar, immur ninħasel, nitfa' naqra worship songs. Nitfi kollox kif qed tinbiddel biex noħroġ. Jibdaw jiċċarqu l-affarijiet l-ħawa. Il-bib fil-li kienet bum instabat. Ix-xitan meta jieħu għalih l-aħwa. Beda jieħu għalih. Tlabt, kaċċejtu, u għal-grazzja tal-Alla mandi paċi u serenità kbira. Ismin jaddi, kompli nistudja, u bħala għada ġimgħa ħadd it-tielet mammadija tiegħi. Mhux l-ewwel ta' laqqas it-tieni, tielet. Naħseb dak kollox li għandi ngħidilkom. Ma nara li naħseb għallum biżżejjed, ħadd jisu kwarta. Inkun ma ngħidilkom. Paċi magħkom, kunu mberkin f'isem Ġesu Kristu, ibqgħu li Ġesu jħobbkom, jien inħobbkom.